Jomfoch, jit habat, jilec, arbutum xikkel sewa, il-barrija jinmejiet, saflaxar daħal ġewwa. U xħim fil-bitħa u għaxam il-riħa li kienet tixet il-tixrib ta' dmija, il-barrija jgħat, il-billajta tijaw. Kex il-bitċeji. Baċin kollox reġali kien, il-barri raqat raqda, għax ħassu wisqa jien. Ħolomeli ikbar mimli jaħdura. Fejn jiraw bejjem ta' kull għamla u sura. Li kollha ħinja taħt ix-xemx blaqis. Jirfsu briġlejhom xkejjer kbar tal-ġwies. Sakemm min-nasa mnejn ħafti tmistrih. Ajmitu r-rifsa tal-biċċirxie. U kif il-bitħa dwied bl-ajjat u l-klim, il-barri dlon kien tebaħ li wasal għalih it-tmiem. Għalhekk indejjaq nafar nafra kbira. Bħar ruħ li tħossa ta' xorti għal sira. Imbagħad kien f'ġismu ħass ix-xafra dieħla. Laqajla bdiet toħroġlu demmu. Il-barri ħares don rid jistaqsi. Għaliex lil-bniedem li kien qed itemmu